Raġel ta' 31 sena li m'għandux indirizz fis-Smalta wieġeb mhux ħati meta tella l-qorti mixli li ta' fastidju sesswali lil żewġ fajliet ta' 15-il sena. Il-każ seħħ nhar 19 ta' Lulju ta' din is-sena f'Taslima. Il-prosekuzzjoni akkużatu li ġab ruħu b'tali mod li ammonta l-fastidju tant li kkawża sens ta' biża' fiż-żewġ tfajliet. Ġie mixli wkoll is-soġġett ta' persuna oħra għal imġiba b'konnotazzjonijiet sesswali talli kien xurban, talli jgħix ħajja ta' qass u talli sar riċediv. Fil-qorti ġie spjegat li nhar il-25 ta' Lulju il-Pulizija daħlilha rapport li f'Distrent f'Taslima raġel qabad persuna minn idejha iżda din irnexxilha taħrab. Meta l-pulizija marret fuq il-post arrestat lir raġel u ġie nnutat li kien l-istess individwu li allegatament wettaq l-ewwel reat fuq it-tfajliet ta' 15-il sena. Ir-raġel li hu mill-Eritrea baqa' jinżamm arrestat wara li ma saret l-ebda talba għal ħelsi mill-arrest. Anna Kutajjar ta' 60 sena ġiet ikkundannata 4 snin ħabs u 70,000 euro multa tal-li frodat kważi €9,000,000 mingħand 3 persuni. Kutajjar kienet tajt li kellha bżonn il-flus għat trattament tal-kanċer, iżda kienet tuża l-flus li għatuha għall-lob tal-azzart. Kutajjar li ġiet deskritta mill-prosekuzzjoni bħala persuna qarrieqa professjonali ma taħdimx u tgħix minn fuq il-benefiċċji soċjali. Jidher li kienet tajt ukoll li qed tiġbor donazzjonijiet għal trattament mediku għalija u għat-tifel tal-ħabiba tagħha li kellu marda terminali. Fil-qorti ntqal li dawn id-donazzjonijiet intefqu f'każinos. Kutajjar kienet wieġbet li mhux ħatja ta' akkużi relatati ma' frodi tal-li għamlet liħ mill-frodi b'misappropriazzjoni u ħasil ta' flus. Wara li semet is-sottomissjonijiet tal-partijiet il-qorti kundannata għal sentenza effettiva ta' priġunerija u multa fil-waqt li ġiet ordnata tħallas l-ispejjeż tal-qorti. Barra minn dan ġew ikkonfiskati l-assi kollha tal-akkużata favur il-gvern.